Għaddew 4 ijiem mill-akkuża ibsa li tal-imħallef Francesco De Pasquale lill-Gvern dwar id-dir li sar mal-Vitals u sa issa ħadd min-naħa tal-Gvern ma talab skuża għal dan is-serq kollu li sofra l-poplu Malti Wawċi matul dawn l-aħħar snin. Bil-Prim Ministru qed jaħsel idejh minn dan id-dil u jgħid li ma kienx responsabbli jew aktar qar minn hekk iddikjara li mhux se jitlob skuża. Bil-kabinett Roberta Bela se jinsab skomdu ferm quddiem is-sentenza li ngħatat u evidenti l-paniku li ħakem il-Kastilja wara li dan id-dil kien dikjarat null. Fl-aħħar jiem kien hemm numru ta' episodji fejn il-membri tal-medja jew ma kienux mistiedna l-konferenzi tal-aħbarijiet jew il-Ministru ma jitfaċċax. It-tlieta saret konferenza tal-aħbarijiet fejn ġie firmat MOU bejn il-Gvern u l-Malta Girl Guides bħala parti mill-kampanja Stop the Violence u għal din il-konferenza suppost kellu jattendi il-Ministru Michael Falzon kif tixet din il-korrespondenza l-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Net News irċevet ftit tal-jemilu iżda il-Ministru baqa' qatt ma tfaċċa. Ġejna hekk l-imqabba b'tentattiv li nsaqsu lill-Ministru Michael Falzon dwar il-beħ ta' 3 sptarijiet iżda sfortunatament għal din l-attività li kien mistieden u kien imniżżel li kellu jattendi il-Ministru Michael Falzon spiċċa ma tfaċċax. Il-Ministru Falzon xtaqna nsaqsuh numru ta' domandi kif huwa kien parti mill-kabinett ta' Joseph Muscat meta sar dan id-deal mal-Vitals, jekk se jagħmel apoloġija u kif se ngħataw lura il-flus li nsterqu mill-beħ tal-isptarijiet. Innuqqas tal-Ministru f'din l-attività jkompli jitfaddawl fuq il-fatt li fl-aħħar jiem il-Ministri ftit li xejn kellhom attivitajiet jew meta kellhom ma stednux lill-medja. Fil-fatt is-sibt li għadda l-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri flimkien mal-Ministru l-Edukazzjoni Clifton Grima kellhom attività ministerjali f'Ħalluqa fejn ġie ffirmat ftehim. L-avveniment kien irrapportat mid-Dipartiment tal-Uffiċċju Informazzjoni DOI iżda l-medja ma kienx mistiedna. L-istess ukoll fl-aħħar jiem il-Ministru tal-Enerġija Mirjam Dalli żaret Solar Farm f'Taqali u l-medja mill-ġdid ma kienx mistiedna għajr dik magħżula mill-Ministeru u DOI. L-assenza ta' Michael Falzon u nuqqas ta' stediniet il-medja titfa' dubju fuq il-fatt li dan hija isir kif il-Ministri u l-membri tal-Kabinett ta' Roberta Bela jinsabu skomdi ferm biex iwieġbu dwar is-sentenza tal-imħallef Francesco De Pasquale dwar il-beħ ta' 3 sptarijiet.